Matul il-katakezi eżisti ħankomplu nirriflettu fuq il-diskors tal-Beatu Giovanni Paolo II meta fl-2001 kien tagħna littra apostolika fil-bidu tal-millenju l-ġdid u hemmhekk qegħdin naraw il-mod programm ta' tiġdid tal-ħajja tal-Knisja illi l-Beatu Giovanni Paolo II propona filuq is-sena tal-Ġublew li ċċelebrajna b'tant għożża u b'tant imħabba. Hemmhekk Giovanni Paolo II kien enfasizza mal-Knisja kollha li l-Knisja jeħtieġ terġa' tibda mill-ġdid u tibda mill-ġdid minn Kristu. Din kienet lajta kontinwa tal-Papa Giovanni Paolo II lejn l-aħħar tal-pontifikat tiegħu hekk kif huwa ħejja l-Knisja biex tidħol tiċċelebra il-ġublew tal-inkarnazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. U meta qed jgħidilna biex nibdew mill-ġdid minn Kristu, il-Papa proponilna biex nitilqu mill-ġdid mill-kelma talla, mill-Vanġelu li jurina il-wiġġ vera ta' Ġesu. Mbagħad il-Papa urina illi dan ifisser li l-għana ħari ta' kull ma tagħmel il-Knisja irid ikun il-qdusija. Li nkunu u li nsiru qaddisin. Il-Knisja teżisti biex aħna nsiru qaddisin. Hija triq il-mezz tal-qdusija. Imbagħad Giovanni Paolo II kompli jipproponilna li huma dawn il-mezzi tal-qdusija. Jibda bil-ħajja tat-talb l-ewwel qabel kollox. Imbagħad iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija u speċjali l-Ewkaristija tal-Ħadd. Imbagħad jgħaddi biex ikellimna dwar is-sagrament tal-qrar u proprju wasanna f'din il-parti ta' din paragrafu 37. Ħadarba tkellimna ftit fuq xejn fl-ewwel paragrafu f'din il-parti, issa ħankomplu nirriflettu it-tieni paragrafu. Meta Giovanni Paolo jikteb hekk. F'dak iż-żmien qed jgħid meta kien sar is-sinodu tal-isfijiet fuq il-qrar, l-istedina tiegħi kienet dik li nagħmlu ħilitna kollha biex naffrontaw il-kriżi tas-sens ta' dnub li tidher fil-kultura tal-lum. Iżda sħaqt aktar fuq is-sejħa biex nerġu narfu lil Kristu bħala l-Mysterium Pietatis, dak li fih Alla jurina l-qalb ħanina tiegħu u jħabbibna mill-ġdid miegħu nnifsu. Huwa dan il-wiċċ ta' Kristu jeħtieġ li niltaqgħu miegħu mill-ġdid fis-sagrament ta' rikonċiljazzjoni li għal-fidili huwa l-mod ordinarju biex dawn jakkwistaw il-maħfra u l-ħelsien mid-nubiet li jkunu għamlu wara l-mamudija. Mela l-ewwel ħaġa li Giovanni Paolo II jew fl-paragrafu qed jgħidilna illi rridu nagħmlu ħilitna kollha biex naffrontaw il-kriżi tas-sens tad-dnub. Din hija verità eżisti, aħna bil-Malti nsibu espressjoni li tgħidilna kollox sar xejn mhu xejn. Hawnhekk fejn qegħdin nitilfu is-sens tad-dnub. Ċertament il-Knisja m'għandix fissazzjoni bid-dnub. Jiġifieri trid toqgħod tara dnub kollox, trid toqgħod issib id-dnub kollox. Però d-dnub huwa kundizzjoni illi aħna nsibu fil-qalb tagħna. Kif jgħid Pawlu d-dnub li jammar ġewwa fija. Id-dnub nistgħu nħarsu lejh minn aspetti differenti. Nistgħu nħarsu lejh bħala ksur ta' liġi, għandna l-kmandamenti u ma nosservawhomx. Nistgħu nħarsu lejh bħala ksur ta' relazzjoni, ġifieri fir-relazzjoni bejni u bejn Alla jiena inkisser din ir-relazzjoni ma nkunx irrid naf biha. Nistgħu nħarsu lejh anke minn aspetti iktar profondi, id-dnub huwa dak li jweġġa l-qalb ta' Alla. Għax Alla jħobb il-bniedem u dak li jweġġa lill-bniedem Alla mhuwiex indifferenti għalih. Id-dnub huwa dak li jweġġa l-bniedem fih innifsu u fir-relazzjonijiet tiegħu mal-oħrajn. Id-dnub għandu dan il-faċċati kollha, il-problema tagħna, d-diffikultà tagħna illi is-sens ta' dak li hu tajjeb u li hu ħażin m'għadux aktar jiddependi minn dak li huwa oġġettiv. Ma naqblux x'inhu tajjeb u ma naqblux x'inhu ħażin. Bil-mentalità fejn kulħadd jirraġuna int taħsibha kif trid, jien naħsibha kif trid, inti għix ħajtek u jien għix ħajti. Hemmhekk qatt ma nistgħu eżisti ħafna drabi quddiem Alla nirrealizzaw x'inhu tajjeb u x'inhu l-ħażin. Għaliex għax nibdew nsiru aħna li niddeċiedu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. U din hija waħda mill-isfidi li s-soċjetà tagħna għandha u li l-Knisja fis-soċjetà qed ikollha taffronta ruħha magħha. Illum dak li tajjeb u l-ħażin, il-kriterju m'għadix aktar il-kelma t'Alla, mhuwiex it-tagħlim tal-Knisja, mhux qalilna Alla l-imbierek, imma kull bniedem jiddeċidi hu għalih
X'inhu tajjeb u ħażin? ċejja t-tentazzjoni tal-nurb oriġinali li aħna nsiru għallat. Li nkunu aħna li niddeċiedu it-tajjeb u l-ħażin fil-ħajja tagħna. U ċertament dina rridu noqogħdu ħafna u ħafna attenti minna li ġdien jista' jkun illi anka tolqot mhux biss il-min ma jemminx ma tolqot ukoll anka lilna l-insara. Minħabba dir-realtà u di waħda mir-raġunijiet għaliex anka naqas ċertu qrar eżisti illi ċerti persuni jgħidulek jien ma nħoss daqshekk li qed nagħmel ħażin, ma nħoss li jien għandi nitlob maħfra għax mhux qed nagħmel xejn ħażin. Din hija li qed jgħid il-kriżi tas-sens tad-dnub. Jgħidilna Ġwanni Pawlu t-tieni. Illi rridu nelbuha mhux tant billi noqogħdu ninforzaw regoli morali, imma billi ngħinu n-nies jiltaqgħu ma' Ġesu Kristu meta jaċċettawh fil-ħajja tagħhom, jibnu ħajjithom fuq il-kelma, hemmhekk jibdew realizzaw x'qed jgħidilna Ġesu. Ġesu li huwa triq il-verità u l-ħajja, Ġesu li jurina il-verità. Però wkoll min-naħa l-oħra irridu nenfasizzaw ukoll anke triq tar-raġuni għaliex Alla tagħna ir-raġuni tagħna illi għalkemm raġuni tagħna hija xi ftit indalma minħabba ndub oriġinali. Aħna raġuni tagħna wkoll tista' b'xi mod tasal għal dak li huwa tajjeb u ħażin, forsi mhux b'ċerta profondità. Fil-fatt il-kuxjenza tagħna fejn jidħol it-tajjeb u l-ħażin hija mibnija wkoll fuq ir-raġuni li hija mdawla mill-fidi ma li ma teskludix ir-raġuni. Qed ngħidan għaliex anke min jinqata' minn Ġesu mill-Knisja aħna nemmnu li fih jibqa' dan is-sens illi jrid jiskopri anke sa fejn hu possibbli dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Però l-Papa qed jenfasizza li jisma' aħna meta li affaċċaw ruħna quddiem din il-kriżi li l-bniedem telef is-sens tad-dnub. L-iktar ħaġa importanti li rridu niskopru mill-ġdid hija ħnina tal-Alla. Jagħmilha ċar iżda sħaqt aktar fuq is-sejħa biex nerġgħu narfu l-Kristu. Jiġifieri il-focus m'għandux ikun biex narfu mill-ġdid id-dnub, imma narfu kemm hija kbira l-imħabba u l-ħnina tal-għalina għax hemmhekk il-mulej jsir inna qalbna u nirrealizzaw il-kol kemm aħna l-iżbalji tagħna. U allura jidru nistaqsu li nafusna wkoll. Jekk aħna ħniex qegħdin nipproponu fil-verità dan il-Kristu ħanin. Forsi hija providenzjali ħafna il-Knisja approvat aċċettat formalment id-devozzjoni lejn il-ħnina divina kif kienet murija għal Santa Faustina Kowalska. Għamilha l-istess Beatu Ġwanni Pawlu t-tieni. Forsi Knisja hemmhekk qed tagħmlilna dal-enfasi u turina l-bżonn li nikkontemplaw mill-ġdid il-ħnina tal-Alla. Li l-ħnina tal-Alla tkun fil-qalba tal-ħidma tal-predikazzjoni u tal-ħajja tal-Knisja, mu speċjali kif tiġi murija fis-sagrament tal-qrar li huwa s-sagrament tal-ħnina tal-aħna mmorru nqerru biex niċċelebraw din il-ħnina tal-Alla lejna biex nirċevuha, biex ngħixuha, biex nifirħu fiha. Id-dnub mhux l-aħħar kelma f'ħajjitna. Id-dnub mhux iċ-ċentru ta' ħajjitna. Ġesu l-ħnina tiegħu lejna hija l-ħajja tagħna. Waqt li qegħdin ngħidu dan kollu eżistijej, sabiex is-sagrament tal-qrar jerġa' jkun mezz anke t-tiġdid spirittwali fil-ħajja tal-Knisja. Importanti anke nirriflettu ftit mill-aspetti prattiċi tiegħu li jistgħinu l-mixja tagħna. L-ewwel ħaġa ħanibdew mill-post anke xi drabi fejn jiġi ċċelebrat is-sagrament tal-qrar fil-knejjes tagħna. Qabel il-Konċilju Vatikan it-tieni il-post ordinarju qrar kienu il-famużi konfessjonarji. Wara il-Konċilju ħafna mill-qrar ma baqax isir fil-konfessjonarju. Il-problema kienet illi qabel il-Konċilju Vatikan it-tieni kellna post għall-qrar, il-konfessjonarju. Però wara tant knejjes ma kellhomx post fejn qarru. Allura sfortunatament il-qrar ġie fis-sakristija. U dan mhuwiex post biex tqarar. Is-sakristija għandek nies deħlin u ħerġin, nies li qegħdin jarmaw l-quddiesa, u l-persuni mhux dejjem ħossuhom komdi li jqerru fis-sakristija b'tant attività. U din hija xi ħaġa li rridu anke bħala Knisja f'Malta fil-knejjes kollha nikkunsidrawha mill-ġdid.
illi nsibu spazji adattati li jirrispettaw il-privatezza tal-persuna sabiex tħossa komda li tista' tqer f'ambjent tajjeb. Mhux kulħadd deħlu ħirex minn qudiemek li ma jagħmel ġid lil ħadd, la lill-penitent u laqas lis-saċerdot. Allora rridu naraw u rridu nagħtuha priorità. Għaliex xi kultant nagħtu priorità ħafna opri fil-Knisja. Pitturi, arti, restawri, faċċati tal-knejjeż, bozzot, sarmar, ma nafxiex. Imma bad dawn li huma aktar essenzjali u fundamentali. Ma qas ninvestu, jekk hemm bżonn, għandna bżonn nistaqsu nibnu kmamar apposta l-qrar, għandna bżonn noħolqu modelli ġodda ta' konfessionari f'xi kappelluni fil-Knisja. Ġifieri irridu naraw, irridu noħolmu kif dan l-ispazju ikun spazju xieraq. Il-Knisja fil-liturġija tagħha għandha l-ispazji liturġiċi li huma ħafna importanti. Sfortunatament l-ispazju tal-qrar mhux dejjem fil-knejjes tagħna għandu dak li jistħoqlu. U l-parroċċi kollha għandha tkun priorità u nħeġġeġkom fil-kunsilli pastorali parrokjali għajmuhom mal-kappillani tagħkom u jekk ma jagħtux widen ibqgħu tkellmu. L-qrar isir f'post adattat u f'post diċenti li l-persuna tħossha komda fejn tqer. It-tieni ħaġa mill-aspett prattiku eżisti hija anka illi aħna ma nħallux għall-aħħar qrar. Jiġifieri daħlet ħafna l-mentalità li tmur tqer 5 minuti qabel qudies, imma anke dina irridu noqogħdu ftit attenti. Għaliex m'hemmx ċans fil-qrar tal-kjuwijiet, fil-qrar tal-5 minuti qabel qudies, 10 minuti qabel, is-saċerdot x'ċans għandu biex jibni dialogu mal-penitent fil-qrar. X'ċans għandek li tista' titkellem meta jkollok tant nies jistennew u l-qudies toħroġ, irridu nbdew nqazzu. Jiġifieri irridu nsibu modi, mumenti oħra, u din tittiġi mill-ġixnaħat. Tittiġi mis-saċerdoti li jkunu disponibbli għall-qrar. Mhux l-aħħar mumenti huma stess ikunu preżenti qabel qudiesa u bad diffiċli biex issibhom f'mumenti oħrajn biex iqerru. Irridu nagħtu priorità il dan is-sagrament bħala saċerdoti. Imma tiġi anka minnaħa ta' min ikollu bżonn qer, qed ngħid ta' min għax il-kol kemm aħna anke aħna saċerdoti rridu morru nqerru u nixtiequ nieħdu l-opportunità biex inħeġġeġ is-saċerdoti u reliġjużi li jersqu ta' spiss lejn is-sagrament tal-qrar, ma jitbedux huma stess minn dan is-sagrament, għaddejjin minn ħaġa l-oħra. Għandna bżonn nirċievu anke aħna l-ħnina tagħna quddiem id-dnub tagħna, quddiem il-miżerja tagħna, aħna saċerdoti midinbin u għandna bżonn il-ħnina tagħna kontinuament fil-ħajja tagħna, għandna bżonn inqerru, għandna bżonn nisimgħu sħabna saċerdoti jaħfrilna d-nubit tagħna f'isem il-Mulej Ġesu. Ma qed ngħid jiġifieri min għandu bżonn iqer irid jagħmel l-almu tiegħu li ma jmurx fl-aħħar mumenti. It-tielet ħaġa li nixtaqt ngħid eżisti fi jidħol is-sagrament tal-qrar mill-aspett prattiku tiegħu illi nħejju ruħna l-qrar. Il-Knisja mindu konna żgħar għalmitna dil ħaġa u din hija vera li inti tħejji l-qalb tiegħek, teżamina l-kuxjenza tiegħek. U hawnhekk nixtieq nagħmel daqsxejn ftit proposta. Hemm modi differenti kif aħna nistgħu nħejju ruħna għall-qrar. Xi drabi ma nagħmlux eżami ta' kuxjenza tajjeb biżżejjed. Nistgħu naqbdu pereżempju xi drabi l-kmandamenti forsi l-iktar ħaġa li l-iktar nies iħejju ruħhom biex iqerru bil-kmandamenti, però mhux l-uniku ħaġa li tista' tgħinek. Tista' taqbad il-beatitudnijiet u din nixtieq nagħmel enfasi kbir fuqha. Għaliex il-kmandamenti jgħidulek x'm'għandekx tagħmel, mhux għandek tagħmel. Mentri aħna l-beatitudnijiet fil-Vanġelu juruna fil-verità l-ispirtu awtentiku tal-ħajja nisranija. Allura jiena nara jekk jien ikunx fqir fl-ispirtu, ġifieri jekk jiena nix marbut mal-affarijiet tad-dinja, jekk jiena niddependix minn Alla. Ma narax biss jekk jiena lajċ inkwiet, imma kien kon strument ta' paċi, ħinin dak li jġibu l-paċi għax huma jissejħu li Alla. Ġifieri, il-beatitudni jagħtuna perspettiva ġdida. Proposta oħra li nixtieq nagħmel hija illi pereżempju wieħed jista' jħares lejn il-kurċifiss, jara kif Ġesu ħabb fuq is-salib u jara hu kif qed iħobb jew mhux qed iħobb bħal Ġesu fuq is-salib.
dak ukoll eżami ta' kuxjenza. Ħaġa oħra nistgħu nagħmlu pereżempju naqbdu l-qari tal-ħadd u narblu l-kuxjenza tagħna quddiem Alla fid-dawl ta' dak il-qari ta' dik il-kelma tal-Alla. Xi drabi nistgħu naqbdu wkoll l-opri tal-ħniena kemm materjali u kemm spiritwali u narblu l-kuxjenza tagħna qudiemhom. Xi drabi nistgħu naraw il-virtujiet teologali, il-fidi, it-tama u l-imħabba kif aħna sejrin fihom. Nistgħu naraw id-dmirijiet tal-istat tal-ħajja jien bħala saċerdot reliġjuż, bħala miżżewweġ, bħala ħaddiem, bħala bniedem tal-isports, bniedem tal-politika, tal-kultura. Naraw id-dmirijiet tal-istat tal-ħajja tagħna wkoll bħala ġenitur, bħala iben, bint, ġo familja, bħala student, bħala imprenditur, bħala ħaddiem, bħala dak li timpjega. Id-dmirijiet tagħna, id-dmirijiet nistgħu naraw wkoll anke d-dmirijiet soċjali tagħna. Jekk aħna jinteressanix biss mill-bib il-barra, mill-bib il-ġewwa u ma jinteressanix mill-ambjent, ma jinteressanix mill-ġustizzja soċjali, ma jinteressanix li jiena naqdi d-dmir soċjali tiegħi fejn tidħol il-ħlas tat-taxxa, etc. Ġifieri aħna rridu niżamnaw il-kuxjenza tagħna fuq tant affarijiet u minn qrara l-oħra nistgħu anke nbiddlu l-mod kif inħejju ruħna xi drabi jiġrilna li neħlu ma' ċerti dnubiet u ma narawx dnubiet oħrajn fil-mixja tagħna. Ħaġa oħra li nixtieq ngħid mill-aspett prattiku fejn jidħol rar, xi drabi ssib persuni jgħidulek imma fader jiena nqer dejjem l-istess. Importanti nifhmu li aħna qegħdin f'mixja, mhux bil-fors inti tqer dejjem l-istess, anke jekk id-dnub minn barra jista' jkun l-istess għax għadek ma libtux, però jekk inti tagħmel mixja ġewwa qalbek suppost hemm iktar imħabba jew inqas imħabba. U Alla meta jħares lejn id-dnub ma jarax biss l-azzjoni tagħna, ma jara l-qalb tagħna. U allura mhux vera li ħana nqeru dejjem l-istess. Jekk inti llum is-supervjajt imma mort id-dar u għamilt ħiltek kollha biex tħobb iktar imma xorta supervjajt, le inti ħabbejt iktar. Dan qed ngħidu biex ma naqtawx qalbna xi xitan jipprova jaqtalna qalbna. Però anke nixtieq nistaqsi ftit naraw kemm aħna qegħdin niġġieldu ma' nfusna kontra id-dnub. Litra l-Lut tgħid sissa fit-taqbita tagħkom kontra d-dnub għadkom ma wasaltux li xerdu demkom. Jiġifieri jekk aħna nintalqu għad-dnub, jekk aħna ma nagħmlux il-ħila tagħna, allura rrid noqogħdu attentix. Jista' jkun xi drabi aħna nabbużaw mill-ħlena tal-Alla u hija nidneb u mbagħad imur inqerrem u li jaħfirli. Jiġifieri noqogħdu ħafna attenti minn din ir-realtà. Ħaġa oħra li hija importanti jeżisti fejn jidħol il-qrar anke mill-aspett prattiku tiegħu hija il-penitenza. Il-penitenza f'na drabi saċerdoti dinna nitolbu xi ħaġa jew ma nafxiex. Ma sens tal-penitenza x'inhu? Huwa li inti taqbad id-dnub tiegħek u taħdem kontrih, ġifieri anke jekk jgħidilek biex titlob il-Fader, ma jgħidilekx biex inti tpatti għad-dnubit tiegħek. Id-dnubit tagħna Ġesu biss pattalihom fuq is-salib, ħadd minna ma jista' jpatti għad-dnubit tiegħu quddiem Alla. Imma l-penitenza mhux tant tpattija d-nubiet imma li torjenta mill-ġdid il-mixja tiegħek fi Kristu. Mela titlob mhux biex tpattija d-nubietek biex it-talb jgħinek sabiex terġa' tidħol fil-mixja wara Ġesu f'dak li inti żvijajt fil-realtà ta' dnub fil-ħajja tiegħek. Ġifieri dawn irid noqogħdu kollha attenti anke l-kontenut tal-qrar tagħna. Importanti l-qrar iridu nifhmu l-qalba tiegħu hija li niċċelebraw il-ħnina tal-Alla. Mela m'hemmx għalfejn noqogħdu ngħidu stejjer twal meta aħna mmorru nqerru. M'hemmx għalfejn biex jiena ngħid illi fejna fina kelli xi ngħid mar-raġel, kelli xi ngħid mal-mara u lejt leħni id-dar. M'hemmx għalfejn ngħid l-istorja kollha ta' x'ġara. Xi drabi noqogħdu nirrakkontaw ħafna stejjer fil-qrar biex niġġustifikaw lil nafusna biex fl-aħħar mill-aħħar ngħid isma' Fader jiena vera kelli xi ngħid imma taf għaliex għax kelli raġun. Allura fejn ġejt qerħi. Aħna, jekk int għandek raġun, aħna niġu għax aħna midinbin, m'hemmx għalfejn noqogħdu niġġustifikaw lil nafusna. Importanti li ma nirrakkontaw stejjer ta' dan it-tip fil-qrar, ngħidu dnub, għax dak jien lilna biex naffrontaw lil nafusna bad-dnub tagħna, jien nervuż, full stop. Jien nidaj, m'hemmx għalfejn tgħid jiena nidaj għax qabżu ili, jien nidaj, full stop. Naffrontaw lil nafusna bad-dnub tagħna. Għax inkunu wisq ħfief dejjem lesti, nammetti ftit li naqas li ma dejjem it-torta l-oħrajn, id-dnub int tagħmlu ħadd ma jġelek tagħmlu.
irdu nkunu radikali ma' nfusna eżisti quddiem Alla. Ġesu fil-qrar jaħfrinna mhux jiskużana, ħafna drabi aħna rriduh jiskużana. Ngħidu mulej jiena għamilt hekk imma tafalix. Il-mulej jaħfer irid, jaħfer mhux jiskuża. ċelebrazzjoni ta' maħfra l-mulej irid jagħtina. Mela aħna nsemmu id-dnub short to the point sabiex nitolbu u niċċelebraw din il-maħfra tiegħu għalina. Ħaġa oħra li importanti mill-aspett prattiku ta' qrar eżisti li sa fejn hu possibbli mhux bil-fors li aħna nżommu konfessur wieħed fil-mixja tagħna. Saċerdot wieħed li drana li jafna li jaf il-mixja tagħna, jaf id-dnub tagħna, m'għandna xejn minn xiex nibżgħu xejn minn xiex nistu. Xi drabi nbidlu s-saċerdot għax nistħu nqerru forsi dak id-dnub ħajerġa' ngħidlu l-istess ħaġa ħanerġa' nqerrandu, ma jimpurtax. Il-qrar mument ta' umiljazzjoni, ta' umiltà, ta' libertà. Ma rridux nibżgħu eżisti, anke nżommu l-istess saċerdot li fl-aħħar mill-aħħar jista' jfhimna, jista' jgħadirna aktar, jista' jkompatina. Jekk aħna ma stħajniex nidimbu ma nix għalfejn nistħu nqerru. Jekk ma stħajtx toffendi l-Alla bid-dnub tiegħek, m'għandekx għalfejn tistħi titolbu maħfra, anke permezz tar-rappreżentant tiegħu tal-Knisja. Importanti ħafna wkoll eżisti li l-qrar meta nimorru nqerru ikunna ċerta ndima vera fil-qalb tagħna. Mhux sempliċement rid illi issa drajna nagħmlu passaport ta' tqarbin, imma li nifhmu li verament jiena ddispjaċut għal dak li għamilt. Ħaġa oħra fejn tidħol l-qrar eżisti iktar ma nimxu l-qudiem fil-ħajja spiritwali, inħossu l-bżonn li nqerru mhux biss idnu bit-tmejta ma anke bit-venjali. Għax il-kuxjenza tagħna fl-imħabba quddiem Alla, anke l-irqaqat jibdew jagħtiha fastidju u tħoss il-bżonn titlob maħfra l-mulej. U allura tiddejqux li anke fil-qrar tieħdu anke dnubiet venjali. U l-aħħar ħaġa naqaf biha, il-qrar mhux biss sagrament ta' maħfra, il-qrar huwa sagrament ta' fejqan. Ġesu mhux biss jaħfirlek dnubietek irid, Ġesu jrid ukoll ifejqek mid-dnubietek. U għandna bżonn niskopru ħafna aktar kemm is-saċerdoti u kemm il-penitenti kollha. Is-sagrament ta' qrar bħala s-sagrament ta' fejqan. Il-katekiżmu tal-Knisja, is-sagramenti jaqsamhom fi tlieta, is-sagramenti tal-bidu li huma l-mawmudija, l-praċett, it-tqarbin u l-griżma tal-isqof. Is-sagramenti tal-qadi li huma iż-żwieġ u l-ordni sagri u s-sagramenti ta' fejqan li huma l-griżma tal-morda u l-qrar. Il-Knisja qed turina l-qrar huwa s-sagrament li jfejqek. Sakrament ta' fejqan. Jew ma nibżawx immorru quddiem Ġesu li tant drabi meta ħafer fejjaq u meta fejjaq ħafer. Għandna bżonn nerġu naqdu fl-imkien il-qrar bħala sagrament li jfejjaq u mhux biss sagrament li jaħfer. Preżenza ta' Ġesu ħajja li tfejjaq ir-ruħ tal-bniedem, li tfejjaq il-weġġat tal-bniedem ikkawżati mid-dnub. Jalla eżistijin niskopru mill-ġdid dan is-sagrament ta' qrar għaliex huwa mezz li Knisja qed tagħtina biex aħna nsiru qaddisin. F'dan l-ispirtu nixtieq nitlobkom sabiex ninaqdu fl-imkien għal mument ta' talb mhux speċjali fejn fih nistiednu l dawk li huma l-bogħod minn Ġesu, il-bogħod mill-Knisja, dawk li huma morda, dawk li għandhom bżonn il-fejqan fiżiku ta' Ġesu, il-fejqan spiritwali, il-fejqan emozjonali, dawk li jħossuhom weġġajn, dawk li għandhom bżonn il-paċi fil-qalb tagħhom, anke kintom il-bogħod mill-Knisja, anke kintom il-bogħod minn Ġesu, anke qegħdin tgħixu f'sitwazzjonijiet irregolari fi żwieġ tagħkom f'relazzjonijiet, intom il-koll mistiedna biex tiġu tiċċelebraw, tesperjenzaw idduqu din li maħabba Alla u l-ħnina tiegħu għalikom. Ġesu qed isejjaħlek lilek u qed jgħidlek biex ma tiġix waħdek imma ġġib il-ħadd ieħor miegħek. Għal din iċ-ċelebrazzjoni illi se tkun il-laqgħa ta' talb ejjew għandi fit-18 Ottubru bejn 7:30 ta' filgħaxija u d-9. Siegħa u nofs f'riġlejn Ġesu Ewkaristija ħan esperjenzaw din l-imħabba u l-ħnina tiegħu miftuħa għal kulħadd, ħadd mu maqtuħ u kulħadd huwa mistieden. Nħeġġiġkom sabiex ninaqdu fl-imkien. Il-ġimgħa 18 Ottubru 7:30 ta' filgħaxija il-Knisja tal-Kapuċċini San Ġwan, knisja parrokjali dedikata il-Sitna Marija tal-Urd. Kull min jiġi huwa meħeġġeġ ukoll biex iġġibu qotijiet ta' ikel magħkom illi nistgħu nużawhom anke mezzi ta' karità. Narakom il-koll u l-mulej jagħtina sliem.